Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li huma bosta l-kumpaniji Indjani li għal raġunijiet storiċi ibbażaw f'Londra u qegħdin jaraw f'Malta Bażi Ewropea minn fejn joperaw. Dr. Muscat għal dan waqt li kienet jindirizza s-summit f'Gurajat l-Indja. F'kummenti lil ġurnalisti, il-Prim Ministru qal li waħda minn niċeċ li l-Brexit Task Force ta' Malta identifikat hija l-possibilità li dawn il-kumpaniji jridu bażi ġdida f'pajjiż Ewropew. Kumpaniji Indjani jew kumpaniji ta' familji Indjani illi għandhom marru l-Ingilterra minħabba dik ir-rabta tal-Commonwealth, ir-rabta storika, u jixtiequ jiċċaqalqu f'post ieħor li jitkellem bl-Ingliż, għandu tradizzjonijiet ta' sistemi anglosassoni li jistgħu jafdaw. U Malta hija waħda minn 3-4 pajjiżi massimu fl-Unjoni Ewropea tista' toffri dan kollu. Qegħdin għaddejjin taħdidiet individwali u nemmen li diġà wħud minnhom dal-kumpaniji bdew jiftħu preżenza b'mod biex ngħidu hekk għalissa low-key ħafna, imma nemmen li ħankunu hija waħda mill-oqsma fejn ħanġibu suċċess tajjeb. Il-Prim Ministru Muscat semma kumpaniji Indjani li diġà qed joperaw minn pajjiżna bħala li tispeċjalizza fil-qasam farmaceutiku u l-kumpanija Steamcast li mal-għana Malta investit f'ċentru globali għad-data li jinsab fil-post fejn qabel kien hemm il-Power Station tal-Marsa. Is-summit bit-tema Vibrant Gujarat Summit 2019 ra li l-Prim Ministru jindirizza wkoll ħidmet Malta fis-settur tal-blockchain fejn fakkar illi Malta kienet l-ewwel pajjiż fid-dinja li leġislat favur din it-teknoloġija. Żied li Malta issa tħaddan teknoloġiji ġodda bħall-intelligenza artifiċjali. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li għaddejjin diskussjonijiet biex l-Air Malta tibda ttir lejn bliet fl-Indja mhux meqjusa ewlenin. Madankollu fihom jgħixu aktar minn 4 miljun ruħ bħal dik li kien jinsab fiha ta' Ahmedabad. Nemmen li hemm potenzjal u diġà qed jaħdem fuq il-Ministru għat-Turiżmu ilu għal dan l-aħħar xhur illi eventwalment jkollna konnessjoni bl-ajru min-naħa tal-Air Malta għall-Indja. Qal li dawn it-titjiriet jistgħu jkunu kompetittivi għaliex inaqsu l-iskariġ ta' Indjani li jgħixu f'dawn l-bliet u li jridu jivvjaġġaw lejn id-destinazzjoni aħarja tagħhom. Jekk nipprovdulhom titjira minn Malta għal airports ta' blietek meqjusa iżgħar inkunu kompetittivi ħafna. Irridu nsibu the right partner biex dan nagħmluha, imma ninsabu f'taħdidiet biex naraw jekk dan il-mudell huwa sostenibbli u ninsabu fiduċjużi li jekk huwa sostenibbli nsibu the right partner min-naħa tal-Gvern Indjan. Tul iż-żjara tiegħu fl-Indja l-Prim Ministru Muscat kellu laqgħa bilaterali mal-Prim Ministru tal-Indjan Narendra Modi li matula ddiskutew bosta temi fosthom is-settur tal-innovazzjoni u l-qasam tat-teknoloġija tal-informatika u l-possibilità ta' kooperazzjoni fil-qasam tal-blockchain. Aktar tard matul il-jum, Dr. Muscat iltaqa' wkoll mal-Ministru għall-Istat ta' Gurajat, Bażi Ewropea, fejn iddiskuta l-possibilità ta' kooperazzjoni bejn Malta u dan l-Istat fl-Indja fis-settur tal-farmaceutika fost oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.